Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum il-ħamis 25 ta' Lulju il-Knisja tagħmel il-festa ta' wieħed mill-Apostli l-kbar tagħha. Jiġifieri San Ġagbu, Apostlu. San Ġagbu l-Kbejr twieled f'Betsajda bin Zebedew, kien imsejjaħ mill-mulej flimkien ma' ħuh Ġwanni biex imexxi warajh. Flimkien ma' Pietru u Ġwanni kien xogħol tat-trasfigurazzjoni tal-mulej u tal-agonija tiegħu fiġ-Ġetsemani. Erodi taħ il-martirju għal ħabta tas-sena 44. Il-fdalijiet tiegħu jinsabu miqjuma f'Kampostella, Spanja, post ta' devozzjoni għal ħafna nsara. Nitolbu eżis ħuti bl-interċessjoni ta' dan l-Apostlu li tant ħabb il-mulej, tant kien qrib tiegħu, biex il-mulej l-ewwel nett li jinna wkoll nħossuh qed isejħilna biex nersqu lejh, biex nkunu qrib tiegħu, biex nħalluh ikun qrib tagħna u nħossuh ukoll jibatna fuq missjoni. Kull wieħed u waħda minna imsejħin biex nkunu apostli tal-mulej, jiġifieri biex inxandruh, biex inwassluh fid-dinja tal-lum. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lill-mulej għal ħtijietna. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbejn u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-rajji tajjeb li tara fin-naċċ tiegħek, Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitrufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. U nfaħħru lil Alla bil-qalb eżis ħuti fil-festa tal-lum, mod speċjali għal fidi li għaddewna dawn u xekk il-missirijiet il-kbar tal-Knisja. Ngħidu bil-qalb, glorja l-Alla fil-għoli tas-smawijiet u paċi fl-art lill-bnedmejn ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdieni Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-ruħħuna għar-ruħħutna Giuseppe u Joseph Falzon. Nitolbu o Alla ta' dejjem li tista' kollox, int qaddist l-ewwel ħidmiet tal-Apostli tiegħek bil-martirju ta' San Ġagbu u wettaq għajn lill-Knisja tiegħek bl-istqarrija u l-ħarsien tiegħu b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, dan it-teżor qiegħed għandna f'ġarar tal-fuħħar. Ħalli bekk jidher sewwa li l-kobor ta' din il-qawwa ġej minn Alla u mhux minna. Aħna minn kullum kien ninsabu mafusin, iżda maħniex mat-tnien. Imħażbin, iżda m'għadniex qalbna maqtuwa. Ippersegwitati, iżda maħniex abbandonati.
mixħutin mal-art, iżda maħniex meqrudin. Ġisimna dejjem inġorru l-mewt ta' Ġesu, biex f'ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Għax aħna għad li qegħdin ngħixu ninsabu dejjem mogħtija għall-mewt minħabba f'Ġesu, biex il-ħajja ta' Ġesu ukoll tkun tidher fil-ġisem tagħna li jmut. U bekk fina taħdem il-mewt, imma fikom taħdem il-ħajja. Imma billi aħna għadna l-istess spiritu ta' fidi li fuq u hemm miktub emmint u għalhekk tkellimt. Aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna. Għax nafu li dak li qajjem lil mulej Ġesu lilna wkoll għad iqajjimna flimkien ma' Ġesu u jressaqna quddiem flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għall-glorja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lil Alla. Min jiżra fid-dmuħ jaħsad fil-ferħ, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Meta l-mulej reġġa lura l-mjassra ta' Sijon, konna qisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħk imtela fomna u blajjat ta' ferħ il-sienna. Min jiżra bid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu l-mulej magħhom, kbir femilu l-mulej magħna, u aħna bil-ferħ imtlejna. Min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Biddel mulej xortina bħal widin tan-nageb. Dawk li jżiru fid-dmuħ jaħsdu blana ta' ferħ. Min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Huma sejrin imorru jibku, iġorru żerrija żrieħ. Iżda huma ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ iġorru il-qatet f'idejhom. Min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Nħumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Jiena żiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Jgħid il-mulej. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqet lejħ u liet Zebedew flimkien ma' wlieda u nxtaħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid staqsija? U qaltlu ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqgħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xalluk fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġeb, ma tafux x'intom titolbu? Għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se jkolli nixrob jien? Għandna qalulu. Il-kalċi tiegħi qalilhom tixorbuh iva. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xalluk tiegħi din mhijiex ħaġa li nagħtiha jien, imma għal dawk li għalihom imħejjija mill-missier. L-10 l-oħra meta semgħu dan inkurlaw għaż-żewġ taħwa. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom, tafu intom fost il-pagani il-kapijiet qegħdin biex jikkmandawhom u l-kbarat biex iħaddmu fuqhom is-seta. Fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun qaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun lil-sejr tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej.
bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Eżis ħuti fil-ħajja tagħna l-bnedmin kif tafu rridu naffrontaw ħafna sfidi u xekk, bl-Ingliż ngħidulhom challenges. Xi tfisser challenge? Differenza hemm bejn sfida u problema. Problema qisek toħodha f'sens negattiv ta' xi ħaġa negattiva li qed taffettwalek ħajtek u l-istess ħaġa tista' tara minn angoli differenti. Tara bħala okkażjoni ta' sfida, jiġifieri xi ħaġa li qed tiċċallenġjak, xi ħaġa li tista' tirreaġixxi għalija b'mod negattiv u tkun problema, però tista' tirreaġixxi għalija b'mod pożittiv u tgħinek tikber bħala bniedem mhux hekk. Allura fil-ħajja naħseb jien eżis ħuti importanti li l-problemi ndawruhom fi sfidi mhux hekk biex jenuna nikbru bħala bnedmejn, bħala nsara, jenuna nikbru anke spiritwalment. Fost l-isfidi kollha naffrontaw fil-ħajja eżis ħuti naħseb ħafna drabi nagħtu każ ħafna ta' dawk li ġejjin minn barra. Jien naf xi ħadd li jaqlanna xi problema jew xi ħadd iweġġana. Dawk nagħmluhom bi kbar. Però ħafna drabi ninsew li Jeżus ħuti l-ikbar sfidi tal-ħajja jiġu minn ġewwa, jiġu minna nfusna. Jiġu mill-problemi tagħna, jiġu mid-difetti tagħna Jeżus ħuti u hekk. Pereżempju, waħda mill-ikbar sfidi ta' żmienna hija li l-bniedem tal-lum irrid is-sodisfazzjon, irrid il-premju mingħajr is-sagrifiċċju. U hekk. Il-bniedem tal-lum irrid jagħmel shortcut fil-ħajja, mhux hekk jaqta' triq fil-qosor, ineħħi s-sagrifiċċju u jgawdi, u hekk u kollu s-suċċess. Hija xi ħaġa impossibbli, forsi drajna ngħixu fil-ħajja komda ta' żmienna u għalhekk is-sagrifiċċju m'għadux parti mid-dottrina personali tagħna, imma l-ħajja ma tirnexxix hekk ta' Jeżus ħuti ta'. Min għandu f'moħħu dil-mentalità jibati ħafna, u hekk, u jispiċċa ħafna drabi jfalli fil-ħajja. Għaliex anke bl-Ingliż ngħidu no pain, no gain, u hekk, u ħafna drabi it-triq fil-qosor biex wieħed jasal għal pjaċir u għas-sodisfazzjon fil-ħajja hija triq li twassal għal vizzi, hija triq li twassal għal addictions Ħuti. Dawk jagħtuna pjaċir malajr mingħajr sagrifiċċju ma jagħmluna l-ikbar skjavi tagħhom infushom. Dan minn fejn qed nieħdu għax kif rajtu anke l-qari tal-lum jitkellem fuq hekk. Irrispondejna fis-salm pereżempju min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ, imma ħafna drabi l-bniedem tal-lum dik l-ewwel biċċa jrid ineħħiha u hekk. Mentri hija triq neċessarja l-bniedem li fejn ma jiżrax is-sagrifiċċju ma jistax jaħsad is-sodisfazzjon u l-ferħ veru fil-ħajja. Min ma jiżrax bis-sagrifiċċju Jeżus ħuti ma jistax isib it-triq tal-ferħ veru, imma jsib pjaċir ta' mument li jgħaddi u floku iħallih u hekk is-ħajja bla sens, floku jħallih dbatija ikbar Jeżus ħuti ta'. Anke l-apostli ta' fil-Vanġelu tal-lum narawhom jaqgħu f'dit-tentazzjoni u hekk. Mena u li Zebedew kif nagħmlu ħafna drabi mal-eżistana nkunu nixtiequ nifrankawlhom id-dbatija u s-sagrifiċċju. Ma kultant nkunu nisbaljaw aħna wkoll għax ninsew li fil-ħajja ma naslu mkien mingħajr sagrifiċċju, mingħajr id-dbatija, mingħajr is-salib. Jeżus ħuti is-salib jagħmel parti minn ħajjitna u s-salib jagħmel parti wkoll mis-suċċess tal-ħajja. Is-salib jagħmel parti wkoll Jeżus ħuti mill-triq li twassalna fejn jeħtieġ li naslu ħanejdu hekk u hekk Jeżus ħuti. U għammu li Zebedew resqet fuq Ġesu u talbitu l-premju, imma ma tax każ tas-sagrifiċċju. U x'kien Ġesu qalilhom għandkom ħila tixorbuh il-kalġel għandi nixrob jien, mena t-triq tad-batija għandkom, kienu pronti qalulu iva għandna. Però ma kinux jafu x'inhu ma jgħidu dak il-ħin ta' kif ħafna drabi fuq kultant aħna wkoll u hekk Jeżus ħuti. Quddiem it-triq tal-sagrifiċċju kultant ma rridux naġlu nwieġbu it-tweġibiet tagħna għax xi drabi s-sagrifiċċju x'kien tasal fih u tkun se tgħaddi minnu tifhem xi fisser. Meta titkellem fuq is-sagrifiċċju għal ħaddieħor titkellem mod. Ma x'kien titkellem fuq is-sagrifiċċju għalik innifsek tibda tirraġuna b'mod differenti u għalhekk meta nkunu nitkellmu minn sagrifiċċju u nippretendu sagrifiċċju minn ħaddieħor ma rridux naġlu nitkellmu Jeżus ħuti.
U imbagħad anke l-apposti l-oħra jagħmlu l-istess ball. Mhux hekk. Għax jibdew jihrax u jirrabjaw, inkurlaw għal dawn iż-żewġ taħwa. Mhux hekk għax kollha kemm huma rridu l-post ta' quddiem, rridu l-post ta' tmexxija. Ma Ġesu bil-paċenzja kollha b'imħabba kbira jiftħilhom għajnejhom li huma l-pagani li jużaw l-awtorità biex jiddominaw. In-nisrani min jimxi wara Ġesu juża l-awtorità bħala servizz. Min għandu l-awtorità mhux għax huwa aħjar minn ħadd ieħor. Min għandu l-awtorità xu msejjaħ mill-mulej biex imexxi. U xek, bħalma ħadd ieħor msejjaħ, kulħadd imsejjaħ għandu s-sejħa tiegħu. Ma jfissirx li għax għandu l-awtorità anke fil-Knisja qaddis iżjed jew aħjar, imma dik il-missjoni tiegħu u jeħtieġ li jiġi rrispettat minħabba fil-missjoni tiegħu afdata fidejh mill-mulej. U jew għalhekk eżisħut illum b'din it-tagħlima tant sabiħa li toffrilna l-kelma talla. L-ewwel qed naċċettaw li fil-ħajja tagħna ma nistgħu naslu mkien mingħajr is-sagrifiċċju. Naċċettaw li l-ħajja tagħna parti essenzjali minni hija s-salib u li jekk aħna s-salib naċċettawh minn idejn Ġesu minnu toħroġ ħafna grazzja u ħafna barka. Araw, dak il-mudell. Is-salib ta' Ġesu kien tbatija kbira, imma sar l-ikbar grazzja li xterdet fuq id-dinja Ġesuti. U b'xi mod l-istorja ta' Ġesu jekk aħna naċċettaw f'ħajjitna tirrepeti ruħha f'ħajti u f'ħajtek Ġesuti ta'. U tali muħruxek li tal-awtorità. Kull wieħed u waħda minna għandu xi ftit jew wisq awtorità. Nistaqsu lilna nfusni l-awtorità kif inħaddimha? Bħala servizz umli, umiltà, jew bħala do gooder kien jgħidilna Dum Mikel Attard is-saċerdot il-qaddis għax jidher li naħjar minn ħadd ieħor. U x'hekk awtorità kif titħaddem fid-dinja. Jalla eżisħut inkunu nsara veri. U l-awtorità li għandna ftit jew wisq nużaw b'imħabba b'umiltà u b'rispett. Kjoġobkom nqummu bil-wieqfa. Ħuti m'hemmx imħabba akbar minn dik li wieħed jagħti ħajtu bħalma għamel l-Apostlu Ġakobu fuq l-eżempju tal-Imgħallem Ġesu. Inġeddu l-fidi tagħna billi nitolbu ngħidu ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej flimkien, ħeġġiġna. Sabiex l-isfijiet bħala suċċessuri tal-Apostli ikunu dejjem lesti biex jagħtu xhieda għal Kristu anke jekk ikollhom jixorbu l-kalċi tal-imrar u tal-mewt. Nitolbu ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Sabiex il-mexxejja tal-popli jippromuovu l-ugwaljanza aktar għal ħakma, aktar mill-ħakma u l-umiltà iżjed bil-qawwa. Iżjed mill-qawwa nitolbu ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Sabiex dawk li jiddedikaw ħajjithom għal qadi tal-murda u l-fqar isibu faraġ fi Kristu li ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Nitolbu ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Sabiex aħna l-koll ikollna s-sabar li nistennew bil-fidi il-milja sħiħa tas-saltna ta' Alla. Nitolbu ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Kif inħares lejn is-sagrifiċċju jien? Kif inħares lejn l-awtorità jien? Ħanitkellmu ftit fiskiet ma' Ġesu ta' hekk bħal dejjem imma nixtieq insellem lil ħutna l-anzjani, il-murda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk il-ħafna li jsegwu dil-quddiesa modi differenti. Nitlob ħafna għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Nixtieq nitlob minn qalbi wkoll għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna. Ħanoqogħdu ftit fiskiet. U dawn iż-żewġ temi tal-quddiesa tal-lum hekk inħalluhom f'moħħna matul il-ġurnata u mhux biss kista jkun. Is-sagrifiċċju kemm aċċettajtu fil-ħajja tiegħi bħala parti mit-triq għall-imħabba, għall-ferħ veru, għall-fidi vera u l-awtorità. Kif inħaddimha, kif tħaddimha d-dinja jew kif iriedna Ġesu. U Alla li fis-sagrifiċċju ta' ibnek il-għażejs intallimtna mmutu għall-oħrajn biex ikollna l-ħajja. Għati lilna li naqduk b'qalb ġeneruża u li nkunu dejjem imħeġġa biex infaħruk int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-mawlid kollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna umli u niedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi ħaffili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej għal-merti tal-passjoni li sofra ibnek biex jisalvana, naddaf l-ispiritu tagħna minn kull teba, wilqa s-sagrifiċċju għażejs li sejrin nofrulek fil-festa ta' San Ġagbu, l-ewwel wieħed fost l-Apostli li xorob il-kalċi tal-martirju, kif xorbu Ġesu Kristu sidna li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem. Ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li inti qed bħala rajja fisem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda: Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqifijiet u l-ministri kollha tiegħek
u mal-poplu kollu jien tiksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawnien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irbieħ ta' ħutna Giuseppi u Joseph Falzon. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel tagħha San Giusepp, ma' San Ġakobu, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, inti rid tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Li Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għall-ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu jħarisni.
ħanqumu bil-wieqfa jogħġobkom u nirdu ħar lil mulej billi ngħidu grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Irċevejna mulej id-doni qaddisa tiegħek, kollna ferħana fil-festa tal-Apostlu San Ġagbu. Għamel bit-talb tiegħu jidħol dejjem għalina quddiemek bi Kristu sirna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet lill-Omna Marija Santissima ta' Pino kif talbitna u nofruhom hekk f'dan il-jum tal-festa ta' San Ġagbu, nofruhom għall-fidi tagħna biex il-mulej jisaħħaħna fil-fidi biex jenna ħanaċċettaw is-sagrifiċċju bħala parti minn ħajjitna u l-awtorità bħala servizz ta' mħabba b'umiltà u b'rispett lejn kulħadd. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf lid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pino, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna ta'